Il-membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Laburista għamlu intervent bil-miktub l-għada li fil-Parlament kien hemm diskussjoni dwar il-ħarsien tal-ġurnalisti u l-medja f'Malta fid-dawl tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Diskussjoni li għali attendew madwar 30 membru tal-Parlament Ewropew u matula spikkat il-fiduċja ta' awtoritajiet Ewropej bħal-Kunsill u l-Kummissjoni Ewropea fl-investigazzjonijiet tal-awtoritajiet Maltin. Alfred Sant, Mirjam Dalli u Marlene Mizzi tkellmu kemm ħaġa tajba li l-Unjoni Ewropea tkun maquda mal-poplu Malti f'dan il-mument diffiċli u hawn għamlu twissija ċara. Min jipprova jfixkel din l-aqda b'difersivi partiġjani qed ifixkel il-kawża tad-demokrazija, tal-ġustizzja u tal-espressjoni ħielsa f'Malta u fl-Ewropa qalu fl-intervent tagħhom. Huma fakru kif il-qtil ta' Caruana Galizia mhuwiex attakk biss kontra persuni individwali, imma kontra Malta, l-Ewropa u l-valuri tal-Maltin kollha. M'għandniex inħallu dan l-att faħxi jemmina d-demokrazija f'pajjiżna. Lanqas għandna nħallu l-konsegwenzi tiegħu jaqsmu lil pajjiżna u lill-poplu Malti. Maquda flimkien rridu niżguraw li ssir ġustizzja qalu 3 Ewroparlamentari. Huma ddeploraw il-fatt li kien hemm min ħadin l-opportunità biex jitfa' dubju fuq l-impenn tal-awtoritajiet Maltin lejn il-valuri demokratiċi tas-salta tad-dritt u l-libertà tal-espressjoni. Dawn il-valuri jsawru d-demokraziji moderni, effettivi u b'saħħithom. Bħala pajjiż demokratiku, Malta dejjem iddefendietom, hekk se jibqa' jsir, komplew jisqu fil-waqt li nnotaw l-isforzi tal-Gvern Malti biex issir ġustizzja.